Vota l-kandidati tal-Partit Soċjalista Malti huwa vota għal Frans Timmermans. Frans Timmermans u l-kandidat tal-Partit Soċjalista Ewropew għal kariga ta' President tal-Kummissjoni Ewropea u Timmermans se jkun qed imexxi l-aġenda tal-Partit Soċjalista Ewropew li jrid li t-tassazzjoni ma tibqax fidejn l-Istati membri. Sosta dan il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Finanzi d-Deputat Mario De Marco waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Waqal li jekk il-pjan ta' Timmermans iseħħ ikun hawn riperkussjonijiet kbar u impatt ferm negattiv fuq l-impjiegi f'bosta setturi ekonomiċi f'Malta, mod partikolari s-servizzi finanzjarji u l-gaming. Kien is-Soċjalist Frans Timmermans innifsu li żvela dan il-pjan waqt dibattitu f'Maastricht. Vot għal kandidati soċjalisti ħajkun vot sabiex jaġevola lil Frans Timmermans jwettaq il-politika favur armonizzazzjoni fis-sistema fiskali fiħdan l-Unjoni Ewropea, ħaġa illi aħna nemnu għandha tibqa' fuq livell nazzjonali. Mario De Marco qal li l-Partit Nazzjonalista kemm fil-Gvern kif ukoll mill-Oppożizzjoni dejjem iġilet għas-sovranità Maltija fit-tassazzjoni. Kompla li tkabbir ekonomiku ta' dawn l-aħħar 15-il sena u dovuta sistema flessibbli tat-tassazzjoni tal-kumpaniji. Minnaħa tagħha Roberta Metsola qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien konsistenti fuq il-politika fiskali u li din għandha titħalla fidejn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea u l-appoġġ li l-Partit Soċjalista qed jagħti lil Timmermans mhuwiex fl-aħjar interess ta' pajjiżna. Qalet li ftit ta' xhur ilu is-Soċjalisti Ewropej li tagħhom huma membri il-Partit Soċjalista Malti għamlu minn kollox biex il-Parlament Ewropew jiddeskrivi lil Malta bħala tax haven, xi ħaġa li ma seħħitx biss għaliex kienu l-MPs tal-Partit Nazzjonalista li kkonvinċew MPs oħra li dan mhuwiex minnu. Jekk il-proposta ta' Timmermans li għandu l-appoġġ ta' Joseph Muscat tidħol fis-seħħ, din twassal għal ħsara kbira li ma tkunx tista' titreġġa lura. Din il-proposta u allura tnaqqas mill-kompetitività ta' Malta, ser tipperikola kif qal Mario l-investiment u ser tellef l-impjiegi lil ħaddiema Maltin u Għawċin. Qalet ukoll li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem biex pajjiżna jibqa' jiddeċidiju dwar it-tassazzjoni. Il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borchnight qalet li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista se jibqgħu jiddefendu l-interessi tal-intrapriżi, il-ħaddiema u n-negozji. Qalet ukoll il-Partit Nazzjonalista dejjem ġab lejn Malta setturi ekonomiċi innovattivi u li joffru xogħol ta' kwalità pagi tajbin fosthom il-farmaceutika, l-avjazzjoni, il-gaming u s-servizzi finanzjarji. Il-Partit Nazzjonalista, komplet Borchnight, se jibqa' jiddefendi l-valuri u l-interessi tal-Maltin u l-Għawċin u dan se jkun qed jagħmlu permezz ta' proposti konkreti fil-manifest elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-Partit Nazzjonalista kif ukoll qalu l-kollegi tiegħi se jibqa' jiddefendi dan il-valur u l-interessi tal-Maltin u l-Għawċin kollha, l-interessi tal-intrapriżi u l-interessi tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. U dan ukoll se jkun qed jagħmlu infatti bil-proposti tal-manifest elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat u l-Minority Leader ta' Ħal Qormi Ralph Pooley.